Mela, żmieni fil-kumitat imur għall-ewwel żmien meta l-Fakultà tal-Arti riġgħet kienet twildet mill-ġdid. Irrid infakkar illi meta jiena bdejt nistudja għall-ewwel degree, kienet l-ewwel sena li l-Fakultà tal-Arti reġgħet infetħet wara żmien illi kienet ilha defunta kienet ilha rieqda għal ħafna snin. Jiena kont bdejt nistudja il-Malti u l-Filosofija u kien żmien sabiħ ħafna, però iċ-ċirkostanzi riedu illi fit-tieni sena inbiddel is-suġġetti biex naqleb għall-filosofi għall-arkeoloġija u l-istudji klassiċi. Però il-Malti bqajt inħobbu baqa' ġo fija. U niftakar dak iż-żmien meta il-Prof Friġieri, Oliver Friġieri, insista ħafna illi terġa' titwaqqaf mill-ġdid l-għaqda tal-Malti Università. Però insista wkoll mhux li titwaqqaf imma li tkun immexxija purament mill-istudenti. U jiena u ftit mill-ħbieb tiegħi konna ħdimna u konna qorejna x-xewqa li titwaqqaf din l-għaqda mill-ġdid. U il-Prof Friġieri kien għena ħafna li jitwaqqaf formalment il-kumitat u bdejna naħdmu. Dika milli niftakar jiena kważi 30 sena ilu. Bħala l-ewwel President Student għalija kienu unur kbir għaliex qabli kienu kollha professuri tal-Malti. Prof Giuseppe Polina, Giuseppe Bonnici, Rosan Riffa, dawn huma nies eminenti fil-letteratura u fil-lingwa Maltija mingħajr dubju. U li jiena intażilt bħala l-ewwel President li kont għadni student kienet għalija xi ħaġa kbira. Però tejjeb illi ngħid illi il-membri tal-kumitat kienu kollha studenti. U allura ma kont kif taqbad tajt, jiena għalija kienet xi ħaġa illi ridt nagħmel timbru kemm dum President Rrid nagħmel timbru fl-istorja ta' din l-għaqda. U hekk għamilna. Diffikultajiet kien hemm kemm trid, jekk nibda ngħidlek l-ewwel nett l-istatus tal-Malti fl-Università. Kien żmien meta il-Malti fil-fema tiegħi kien għadu qisu t-tieni lingwa tal-Università iktar mill-ewwel lingwa. U kien ostaklu illi ħdimna ħafna biex nelbuh u naħseb elibnieh. Għaliex? Għaliex bl-insistenza kemm tal-Kumitat kif ukoll tal-Prof Friġieri u anki tad-Dipartiment tal-Malti, konna bdejna ninsistu mal-awtoritajiet tal-Università li isma' il-Malti ukoll għandu postu fil-korrespondenza uffiċjali, xi ħaġa li kienet fil-fema tiegħi kienet nieqsa ħafna. Però dik irnexxielna nelbuha. Jiena niftakar mument partikolari meta ir-rettur ta' dak iż-żmien wieħed mir-retturi li niftakar jiena l-Prof Zboġ Kostanzi, konna ħdimna ħafna biex is-sala ewlenija tal-Università tissemma għal personaġġ importanti ħafna għal temi sammit. U isu dak inqisu jiena bħala it-turning point meta l-Università bdiet tirrikonoxxi il-Malti bħala lingwa uffiċjali tal-Università. U niftakar il-Prof Boġ Kostanzi dikinhar li ftaħna is-sala u semmejnija għal temi żammit jgħidilna isma' jien il-Malti nħobbu ħafna ta' u ejja nagħmluh il-lingwa uffiċjali tal-Università. Għalija kien mument storiku. Niftakar momenti oħrajn bħal meta ridna nagħmlu il-mafkar ta' Duncan Sajla, il-poeta nazzjonali tagħna. Again, il-finanzi aħna ma kellniex, jiġifieri waħda mill-ikbar sfidi li kellna bħala kumitat kien il-flus ma kellniex qas ċenteżmu fuq xiex naħilfu. Però il-flus mhumiex kollox, l-enerġija kienet iktar importanti. U bdejna nsibu il-mezzi minn fejn jiġu il-fondi u jiena u sħabi tal-kumitat konna nagħmlu kampanji ta' ġbir ta' fondi u fl-aħħar mill-aħħar il-mafkar ta' Duncan sar u ġie inawgurat. L-iktar memorja l-qalbi jiena naturalment il-fatt li kont l-ewwel President u kont għadni student jiena li dik kienet memorja sabiħa ħafna. Però għalija l-ikbar sens ta' sodisfazzjon kienu tnejn. Meta infetħet is-sala ewlenija tal-Università għadu nur teni żammit u naturalment it-twaqqif tal-mafkar ta' Duncan. Għaliex qed insemmi il-mafkar ta' Duncan? Għaliex dak kien ħass min sħaħ ta' xogħol ta' ppjanar imma fl-aħħar sar. Il-Prof Friġieri, ngħidu, il-Prof Friġieri isu missieri fil-lingwa Maltija. Jiena demek istu, jiena sallum il-ġurnata il-Prof Friġieri għandi rispett kbir leh
Għaliex il-Malti, il-Professur mhux iħobbu ma jħobbu passjoni kbira. U allura jekk kellu xi ħaġa li aħna li natana anki bħala studenti tiegħu kien dik il-passjoni, dik l-imħabba għal-lingwa sabiħa tagħna. Jiena nista' ngħid personalment Professur Ġiri barra li kien professur tiegħi kienu wkoll jispirani nibda nikteb kemm poeżiji u anke proża. Jiġifieri bil-lingwa tagħna, x'tant il-Malti huwa sabiħ, tant tista' tesperimenta bih. Itħossu jkanta kultant il-Malti fil-widna, daqs kemm hu sabiħ. U il-memorji tiegħu huma, il-memorji tiegħi li għandu tiegħu hekk huwa ta' xi ħadd illi dak li għandu jrid jagħtihulek, mhux iżommu għalih, imma jrid jagħtih. Ma kienx faċli, anzi kienet sfida kbira. Infakrek illi l-laqda kienet ilha ma ngħidx mejta, rieqda għal deċenji ta' snin jiġifieri wara li kienet waqfet wara li kienet ingħalqet il-Fakultà tal-Arti. Ma kienx faċli. Però naħseb il-mutur wara dan kollu kien il-Professur Ġiri. U mbagħad wara kien hemm dik l-enerġija tagħna. Il-Professur Ġiri dejjem xtaq li jkun hemm dak l-element studentess u element żagħżugħ. U biex jissib in-nies ma kienx faċli laqqas, però kien hemm ftit nies li kellhom rieda tajba, jiġifieri li nimbuttaw l-għaqda l-qudiem. Jiena niftakar jiena kont l-ewwel student li minix tal-Malti, però l-ħajn kienu kollha li niftakar jiena almenu Manuel Mifsud kien viċi president. Niftakar Joe Borch kien teżorier, kien hemm Marcel Zambit Marmara jidher li kien uffiċjal relazzjonijiet pubbliċi, jidher li kien hemm Anna Abela, u kien hemm ukoll Charles Dalli u Simon Merċieqa. Dawk kellhom il-Malti u kellhom l-istorja, jiġifieri u fil-fatt kemm Charles Dalli u kemm Simon Merċieqa komplew fil-kamp tal-istorja, jien komplej fil-kamp tal-arkeoloġija. Jiġifieri n-nies li komplew fil-Malti kienu ftit, però il-Malti konna nħobbuh, naħseb l-element komuni kien il-lingwa Maltija, il-lingwa li fuq kollox taqadna. Però ma kien l-isfidi kienu kbar. Nerġa' ngħid flus ma kienx hemm. Post fejn niltaqgħu ma kellniex, jiġifieri aħna konna niltaqgħu fl-uffiċċju tal-profs, jiġifieri ma kellniex kamra. Flus minn fejn nagħmlu il-pubblikazzjonijiet ma kienx hemm laqqas, jiġifieri biex bdejna noħorġu leħen il-Malti wara again snin sħaħ li kien ilu wieqaf, ma kienx faċli, però l-fondi ġew xi sponsorship minn xi bank jew minn xi azienda ġew ukoll. U bdejna noħorġu dan ir-rivista tal-leħen il-Malti. Again, anki biex niġbru il-kitbiet, min sa jikteb. Kollox miġdid. Kien isu esperiment kemm jiena li nħoss it-sentejn jew kemm għamilt president, kienu esperiment biex nerġgħu waqfuha fuq saqajja. Laqda tal-Malti li tatni ħafna, mhux tatni ftit, għalkemm dom ftit bħala president, però il-memorji li għadni nġor ta' dak iż-żmien naħseb jibqgħu miegħi sal-mewt. L-ewwel nett li tatni is-sens ta' pride. Pride, mhux għax tkun president, pride għax qed inħoss lina il-Malti, il-lingwa tagħna għandha posta f'pajjiżna, għandha posta f'din is-soċjetà. Il-Malti li tant huwa rikk, tant tista' tikteb bih, titkellem bih, tgħallem bih, tgħanni bih. Jiġifieri il-Malti huwa kollox. U jiena bqajt inħobbu jiġifieri minkejja li nqtajt mill-istudju tal-Malti, għax komplejt nistudja l-arkeoloġija, il-Malti bqajt inħobbu. Tant li sal-lum jiena nikteb il-proża u nikteb il-poeżija u pubblikajt il-proża. Jiġifieri dak naħseb naf dan kollu lill-laqda tal-Malti. Però laqda tal-Malti tatni wkoll ċertu ħiliet ta' kif tmexxi, ta' kif tiddiskuti, ta' kif taħdem stim. Dawn ukoll ġejjin minn hemm ukoll, jiġifieri huma kollha ħiliet jew attitudnijiet illi tibqa' ġorhom miegħek ħajtek kollha. Jiena wara laqda tal-Malti meta ġibt l-ewwel degree tiegħi komplejt fil-qasam tal-edukazzjoni, għamilt 15-il sena nagħllem u prattikament mill-1990 il-qudiem sal-lum il-ġurnata bqajt fil-kamp tal-edukazzjoni, jiġifieri f'pożizzjonijiet differenti u f'ruoli differenti, però wkoll bqajt nistudja. L-istudju komplejt nistudja barra l-Ingilterra, mbagħad il-PhD komplejta l-Olanda.
Però dejjem bqajt fl-arkeoloġija, fl-antropoloġija, fil-qasam tal-etnografija, però l-Malti bqajt inħobbu. Għaliex il-Malti fih innifsu huwa parti mill-istorja ta' pajjiżna. Jiġifieri ma tistax titkellem fuq l-istorja ta' pajjiżna, fuq l-arkeoloġija ta' pajjiżna u tinsa l-lingwa. Jiġifieri ovvjament meta jkolli iċ-ċans nikteb bil-Malti, kultant xi poeżija, kultant xi novella jew xi romanz, jiġifieri diġà ippubblikajt it-tielet romanz bil-Malti, xi darba fost qed nippubblika l-ġabra ta' poeżiji li għadha mhix ippubblikata.